Jumejn qabel l-Awtorità tal-Ippjanar mistennija tiddeċiedi dwar l-estensjoni tal-Università tal-Ġordaniżi f'Bormla, grupp ta' residenti tal-Kottonera u numru ta' qdiet mhux governattivi naqdu taħt il-messaġġ Azzjoni tuna artna lura. Il-grupp esprima x-xokk tiegħu li l-applikazzjoni kienet rakkomandata għall-approvazzjoni. L-oġġezzjoni tal-gruppi msejsa fuq 4 raġunijiet: kulturali, l-iżvilupp kif proposti għamel sfreġġju mill-iswar u d-daħla tal-isla li jispiċċaw mottija kompletament. Soċjoloġiku, din l-espansjoni mill-Ġordaniżi se toħnoq l-uniċi żewġ spaċji pubbliċi fil-Baċir numru 1. Huma fakru kif il-Bormliżi u s-Senglejani ilhom 200 sena biex ħadu dawn l-ispazji lura mill-ħakkiema barranin li kienu jużawhom għal skopijiet militari. Issa wara li l-ispazju ngħata lura u anki ġie restawrat permezz ta' fondi Ewropej, dan se jerġa' jittieħed għall-użu esklusiv tal-privat. Ambjentali, l-inħawi tal-Kottonera huma fost l-aktar li għandhom densità tal-popolazzjoni fil-Gżejjer Maltin bi ftit li xejn spazji miftuħa. It-telf ta' dawn l-ispazji se jkollu effett ħażin fuq il-kwalità tal-ħajja tar-residenti u arkitettoniċi. Il-Baċir numru 1 u żona ta' konservazzjoni urbana u kull żvilupp għandu jirrispetta l-estetika u l-policies ta' din iż-żona. Is-sovrintendenza tal-wirt kulturali għajmet diversi punti f'dan is-sens, imma għal xi raġuni daw jidhru li ġew injorati mill-case officer tal-Awtorità tal-Ippjanar. Kelliem laqda flimkien għall-ambjent aħjar qal li din l-applikazzjoni tmur kontra kemm il-pjan strateġiku magħruf bħala l-ISPED kif ukoll diversi pjani lokali. U qal li l-iżviluppatur għandu esperjenza fit-turiżmu u l-kostruzzjoni u jrid jibni dormitorju f'żona storika. Minnaħa l-oħra l-hekk imsejħa università jidher li falliet. Kompla li wieħed ma jridx ikun ġenju biex jagħmel qabża mentali lejn x'inhu l-għana ħari tal-iżviluppaturi Ġordaniżi. Fument minnhom residenti daħal fil-konferenza tal-aħbarijiet u esprima l-għadab tiegħu għal kif l-ispazji tagħhom inħatfu. F'kumment ma' Net News, Viktor Grek qal li hemm saħansitra xnija li l-iżviluppatur irid ukoll il-Baċir innifsu u d-dajjes marbuta fil-Baċir ikollhom jiċċaqilqu. Għalija hija tradiment, għalija jgħid. Għannis tal-Kottonera, alright, kienu tawna dal-open spaces, kienu rranġawunna u hekk fil-gvernijiet differenti, ok, spiċċajna dal-aħħar snin. Ma isna se nravinaw kollox. Ħanalqu nerġa' l-open spaces li għandna, smajt, ma nafx kemm hu veru, imma smajt li l-baħar ukoll ħadu waħda tal-AUM. Sejna l-baħar għalija ma nafx x'użu għandhom għalih dana. Ismieħ tal-applikazzjoni se ssir il-ħamis li ġej fl-10 ta' filgħodu fl-uffiċċju tal-Awtorità tal-Ippjanar.